M'hemmx tagħmel. Hekk wieġeb iż-żagħżugħ Liam DeBono ta' 17-il sena, ftit tal-ħin wara li tajjer lill-Kuntistabbli Simon Xkembri u saqal fuq u fħalluqa. Kawża tal-inċident, il-pulizija għamel żmien fil-periklu li jitlef ħajtu u tilef parti minn idu l-leminija. Dan ingħad fil-qorti jekk kif it-tnejn filgħodu kellha tibda mill-ġdid il-kompilazzjoni tax-xhieda wara li l-akkużi li qiegħed jaffaċċja DeBono telgħu għal 47, bl-aktar waħda gravi tibqa' dik tal-attentat taqtil ta' Simon Xkembri. Il-pulizija qed tixli lil DeBono wkoll li seraq il-karozza Mercedes 4 tim qabel il-każ u li bija allegatament tajjer lil Xkembri u baqa' sejjer li l-vettura kienet qed tinstaq mingħajr polza ta' assigurazzjoni kif ukoll b'numru ta' reġistrazzjoni fals. Fuq il-pedana tax-xhieda l-Kuntistabbli Christopher De Brincat xedt li ftit tal-ħin wara li seħħet l-aggressjoni u staqsa lil Liam DeBono jekk indunax li kellu lill-Kuntistabbli taħt il-karozza għax bekk seta' jevitalu aktar tbatijiet. Biż-żagħżugħ mingħajr ebda tlaqliq wieġeb li ma kienx hemm x'jagħmel. Din id-dikjarazzjoni ġiet ikkonfermata wkoll mill-Kuntistabbli Clayton Azzopardi li indika li ż-żagħżugħ beda jsuq lawnu lem mill-għan li jipprova jaqla lill-Kuntistabbli Xkembri minn taħt il-karozza. L-espert forensiku Mario Scerri li eżamina lil Simon Xkembri ftit tal-ħin wara li seħħ il-każ xehed dwar l-intervent f'waqtu tal-paramediċi biex salvawlu ħajtu. Dan hekk kif itkaxkir mal-art ikkawżawlu ħruq estensiv f'ġismu fejn saħansitra anke l-uniformi li kien liebes kienet kollha maħruqa. Li maħruq mislu l-kustilji u li spiċċa sabiex tilef parti mid-drieħ inkluż il-pala ta' jdejh. Għal Liam DeBono qed jidhru l-avukati Franco DeBono u Amadeus Kakija li talbu lil qorti għal ħelsien mill-arrest. Dan minħabba li l-ġbir tal-evidenza reġa' bdiet mill-ġdid. Madankollu l-Maġistrat Joe Mifsud ċaħat it-talba tad-difiża. Il-każ mistenna li jkompli jinstema' 3 filgħodu.